Il-grupp ta' tfal Daniżi magħruf internazzjonalment bħala Flying Super Kids se jerġgħu jkunu f'pajjiżna bi spettaklu ġdid għal pubbliku Malti. Fl-2015 il-grupp Flying Super Kids ġie l-ewwel darba f'pajjiżna u tella spettaklu ta' akrobazija kantu sfin bil-pubbliku baqa' impressjonat bil-ħiliet tagħhom. Dawn it-tfal fl-età ta' bejn 4 u 13-il sena jippratikaw ta' sikwit biex jitellaw spettaklu professjonali. L-organizzatur lokali tal-attività Kids Zarafa jagħtina toma ta' x'se naraw f'dan l-ispettaklu. Ħajkonna ka special feature dis-sena li huwa Jimmy li pratikament qed nużawh fil-footage li qed nuru li huwa tar-rota biex niftehmu li da l-affarijiet li għamil bir-rota huma affarijiet li ġibajnek wara wednik. It-talenti ta' dawn it-tfal jiżżewwaq mal-effetti ta' dawl li se joffri spettaklu għal kulħadd. Jagħti show pratikament għall-familja kollha ġifieri da mhux show ta' tfal biss, huwa show li jekk ħajħdu pixir bih l-adulti li ġejjin jaraw dan ix-show. Flying Super Kids se jittella fit-tmiem il-ġimgħa tal-Għid il-Kbir bejn il-15 u 17 ta' April fiċ-ċentru tal-Fieri u Konvenzjonijiet l-MFCC f'Taqali.